Is-sena li għaddiet aktar minn 550 żagħżugħ u żagħżugħa attendew għal programmi tas-sajf organizzati minn Aġenzija Żgħażagħ. Din is-sena Aġenzija Żgħażagħ se torganizza 18 il-programm varjat f'erba' postijiet differenti: Santa Venera, l-Imsida, il-Birgu u Għajn Silem. Fit-tnedija tal-programmi tas-sajf bl-isem ta' Dive into Summer ġie spjegat li kull programm hu infassal biex jipprovdi liż-żgħażagħ b'opportunitajiet biex jiskopru jtejbu l-kapaċitajiet u l-ħiliet tagħhom. Nappella għal dawk iż-żgħażagħ bejn 12 u 16 sena, ħajkonna diversi programmi dwar il-ħiliet tal-ħajja, għandna programmi jiffukaw fuq id-drama, għandna oħrajn jiffukaw fuq affarijiet diġitali u qed ħankun qed nużaw anke l-virtual reality, għandna xi ħaġa relatata ma' fotografija, għandna diversi programmi. Ukoll għandna programmi ta' tranzizzjoni li huma mirati għal dawk li ħajkun qed jibdu l-iskola minn primarja sejjer għal middle school. Giulia Piccinino hi waħda miż-żgħażagħ li matul is-sena tattendi programmi ta' Aġenzija Żgħażagħ. Jiena veru eċitata biex nieħu f'sehem Dive into Summer. Jiena f'Aġenzija Żgħażagħ dejjem nitgħallem affarijiet ġodda anke fuq innifsi. I meet new people, I make new friends, and I really love exploring here. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi-Tanti għalli lan ta' Dive into Summer tal-Aġenzija Żgħażagħ u li għajn li żgħażagħ ikollhom aktar konfidenza fihom infushom. Iż-żgħażagħ li attendu dan il-programm tas-sajf jistgħu jinkludu l-involviment tagħhom f'dawn il-programmi fiċ-ċertifikat tal-iskola sekondarja u dan jirrifletti l-impenn tagħhom fl-attivitajiet ekstrakurrikulari. Iż-żgħażagħ huma mħeġġa japplikaw għal dan il-programm tas-sajf fuq il-website ta' Aġenzija Żgħażagħ.